Il-Fond Fiduċjarju ta' Emerġenza tal-Unjoni Ewropea għall-Afrika li twaqqaf permezz tal-Malta Declaration fit-3 ta' Frar li għadda fuq bil tal-mexxej Ewropej f'pajjiżna waqt il-Malta Summit kien allokat 9 miljun euro. Dan il-fond għandu lan li indirizza l-istabilità u s-sors tal-problema tal-migrazzjoni irregolari mill-pajjiżi Afrikani permezz iktar protezzjoni u assistenza lill-immigranti li jkunu għadhom ma telqux mill-kontinent b'mod partikolari dawk maqbudin fil-Libja. Fi stqarrija r-rappreżentanta għolja tal-Unjoni Ewropea għall-Affarijiet Barranin Federica Mogherini qalet li waqt l-Unjoni Ewropea taħdem biex tħarreġ u tejjeb il-kapaċitajiet tal-Gwardja tal-Kosta tal-Fruntieri Ewropej b'sens ta' kuxjenza qed tipprova tindirizza s-sitwazzjoni tal-immigranti li weħlu fil-Libja. Id-9 miljun euro allokati għal fond għandhom propju dan l-ambi li jissussidjaw kura primarja u gvernanza lokali aħjar u jgħinu fl-iżvilupp soċjo-ekonomiku taż-żona fost proġetti oħra. Mogherini saħqet li Libja u l-Libjani kienu jibqgħu priorità għall-Unjoni Ewropea filwaqt li sostniet l-Unjoni Ewropea taħdem biex tippromovi soluzzjoni politika għall-kriżi Libjana.